Żewġ ħaddiema li kienu ntbagħtu jagħmlu xogħol fuq il-każin nazzjonalista taż-Żurriq għamlu ċara li d-dikjarazzjoni li dan ix-xogħol sar minn jedhom u b'mod volontarju hija gidba. F'dikjarazzjoni ffirmata fit-30 ta' April 2012 u li One News qiegħed juri kopja tagħha, dawn iż-żewġ ħaddiema qalu li jikkonfermaw li d-dikjarazzjoni l-oħra li kienu ffirmaw ftit qabel mhijiex vera u saret għax ikordnalhom il-perit Tony Bezzina. Fid-dikjarazzjoni finali l-ħaddiema għamlu ċara li x-xogħol fuq il-każin taż-Żurriq għamluh għax bagħthom Joseph Borda u huma dejjem jimxu fuq l-istruzzjonijiet tas-superjuri. Superjuri li kienu jinkludu lill-perit Tony Bezzina li fuq ordni tiegħu kien qed jaġixxi Borda. Saħansitra iddikjaraw hekk. Meta qalulna b'din il-biċċa xogħol ma konniex nafu fejn hi din il-kamra sakemm wasalna fuq il-post. Aħna bħas-soltu nobdu l-istruzzjonijiet tas-superjuri tagħna li f'dan il-każ kienu Joseph Borda u indirettament il-perit Bezzina. Fil-fatt kien hemm mumenti fejn kien Bezzina nnifsu li kellimhom dwar dak li kellu jsir u qalilhom biex imorru bil-van tax-xogħol li għandu lewn abjad u bin-numru CQZ 207. L-istess ħaddiema kkonfermaw ukoll li d-dikjarazzjoni li x-xogħol għamluh b'mod volontarju kienu mitluba jiffirmawha wara li l-każ kien żvelat fil-mezzi tax-xandir. Din id-dikjarazzjoni taż-żewġ ħaddiema hija l-aħħar minn sensiela ta' provi li tefgħu dubju dwar l-aġir ta' Tony Bezzina f'dan il-każ. Rapport ta' bord ta' inkjesta li kien żvelat fl-aħħar jiem jikkonferma kif il-ħaddiema involuti f'dan il-każ kienu mbeżza. Saħansitra kien hemm min iddikjara li kien imwerwer minn vendikazzjoni. Minkejja dan Tony Bezzina sab l-appoġġ tal-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil li ddeskriva dan il-każ bħala tfigħ ta' tajn lejn Tony Bezzina.